Frankfurt. This is Skyline. Tal-bukom, tibqaw bil-qeda bil-ċinturini tas-sigurta maqful sakemm jintefa' s-sinjal tal-ċinturini. Qabel tħallu l-ajruplan araw li ma nsejtu xejn warajkom. Meta tiftħu l-kompartimenti l fuq minn raskom, għodu attenti li ma jaqa' xejn fuqkom jew fuq passiġġieri oħrajn billi xi oġġetti setgħu iċċaqalqu matul it-titjira. Nisperaw li t-titjira oġbitkom u li m'għandhomux ma nerġgħu nilqgħukom fuq titjiriet oħrajn.